Is-sena 2022 kienet sena oħra ta' ħidma impenjattiva r-Reġistru Pubbliku ta' Malta fiħdan l-Aġenzija Identità Malta. Dan l-uffiċċju joffri diversi servizzi importanti li jirrelataw mal-ħajja taċ-ċittadini Maltin, minn reġistrazzjoni ta' twelid u mwiet għal pubblikazzjoni ta' tneddijiet ta' żwieġ u l-ħruġ ta' kopji ta' ċertifikati tal-atti. Matul is-sena li għaddiet ġew irreġistrati kważi 4,000 tarbija ġdida mar-Reġistru Pubbliku ta' Malta. Minnhom 2016 kienu subien fil-waqt li 1962 kienu bniet. Dan jirrifletti fit-tnaqqis ta' 186 tarbija ġdida reġistrata fl-2022, jiġifieri 4.7% inqas meta kkumparat mas-sena 2021. L-aktar 4 smijiet popolari rreġistrati għas-subien kienu dawk ta' Luka, Liam, Noah u Matteo, fil-waqt li għal-bniet il-maġġoranza għażlu Maja, Emma, Nina u Giulia. L-aktar ismijiet tradizzjonali Maltin popolari kienu Gianni u Lucia. B'kollox kienu 13 tifla u 22 tifel li nitaw isem Malti bl-użu ta' tipa Maltija. Dan wara li fl-2021 daħlu fis-seħħ l-emendi legali brabta mal-użu tal-karatteristiċi fit-tipa Maltija.